Fis-settur tas-sajt, il-politika u d-deċiżjonijiet meħuda fir-rigward ta' miżuri ta' konservazzjoni u maniġjar jittieħdu fuq pariri xjentifiċi bbażati fuq informazzjoni affidabbli. Għaldaqstant, il-Kummissjoni Ewropea tevalwa l-aktar informazzjoni aġġarnata miġbura minn istituzzjonijiet xjentifiċi fil-pajjiżi tagħha permezz tal-programm multi-annwali għall-ġbir tad-data inħarsu s-settur tas-sajt flimkien. Dan ir-riklam huwa parzjalment iffinanzjat mill-Fond Ewropej għall-affarijiet marittimi u s-sajt 2014-2020, investiment f'sajt u akwakultura sostenibbli.